Pulizija u ambulanza issejħu fiż-żona tal-Busket wara li bidwi weġġa f'inċident bil-makkinarju tiegħu. Il-każ seħħ dolodu għal ħabta ta' 8 ta' filgħodu fi triq il-vitikulturisti fil-limiti ta' Ħaddingli. Jidher li fil-post apparti tim mediku waslu wkoll membri mid-Dipartiment ta' Protezzjoni Ċivili. Il-bidwi qed jinżamm għall-osservazzjoni. Danilo De Dominikis huwa s-sewwieq tal-mutur li tilef ħajtu traġikament f'inċident ta' traffiku il-ħamis filgħaxija. L-inċident seħħ fit-23 ta' Jannar għal ħabta ta' 8:15 filgħaxija fi triq Mikel Anton Fassalli l-Imsida. It-Taljan ta' 36 sena residenti bil-Kirkara kien isuq mutur Honda meta tilef il-kontroll u ħabat ma' ħajt u għattieħed l-isptar Mater Dei għall-kura. Madankollu sfortunatament tilef il-battalja mal-mewt aktar tard. Fuq il-medja soċjali kienu bosta dawk li esprimew it-telfa ta' Danilo fosthom is-supporters club ta' Inter Peppino Prisco minn Santa Maria Capua Vetere.